Wara s-suċċess li kellha s-sena l-oħra, l-attività Sempre Vivo Dejjem Ħaj se tirritorna fil-Gżira Awċija. Il-kunċert ta' mużika varjata li se jittella fil-11 ta' Awwissu li ġej fi Pjazza Vittoria fix-Xara għandu lan nobli li jiġbor fondi għal Puttinu Kers. Fil-fatt il-kunċert huwa organizzat mill-Karuss l-Aħmar li kien twaqqaf biex jitfakkar żagħżugħ li miet bil-kanċer bl-appoġġ tal-Ministeru għal Għawdex. Din is-sena l-kunċert mistenni jkun wieħed memorabbli fejn se jindaqqu ġeneri differenti ta' mużika fosthom dik rock, pop, gospel u Gregorjan. Permezz ta' orkestra live u band, diversi kantanti stabiliti u oħrajn ġodda se jkunu akkumpanjati għall-ewwel darba minn kor ta' tfal. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li din l-attività mhux biss misset il-qlub ta' ħafna imma wkoll uriet is-saħħa tal-għaqda u l-ġenerożità tal-poplu Awċi u Malti. Attività wkoll li tkun qiegħda tagħmel fundraising sostanzjali kif propju ġara s-sena l-oħra sabiex ukoll tagħli flus jingħataw lil Puttinu Kers. Camilleri tem jgħid li permezz tad-Direttorat tal-Wirt Kulturali, il-Ministeru u kommess li jkompli jgħin attivitajiet bannobli li jħallu impatt pożittiv fuq is-soċjetà.